Il-Pulizija se tkompli tinvestiga x'wassal għal mewt tat-tabib Mario Rizzonaudi. Dan kif il-konklużjonijiet tal-inkjesta maġisterjali li saret dwar dan il-każ u waslu għal iktar mistoqsijiet dwar x'verament wassal biex Rizzonaudi jitlef ħajtu. Wara laqgħa ta' iktar minn satejn li Dorriet Rizzonaudi kellha mal-Pulizija tnejn filgħodu fl-Assa fiż-Żejtun, il-Pulizija issa se tkun qed tinvestiga informazzjoni ġdida illi ħarġet f'dawn l-aħħar 4 xhur. Preżenti fl-Assa taż-Żejtun kien hemm l-ispettur li mexxa l-investigazzjoni, rappreżentant mill-Aġenzija Victim Support kif ukoll uffiċjal qoli fih dan il-korp tal-Pulizija. Wara din il-laqgħa issa kien deċiż il-Pulizija twettaq iktar investigazzjoni li għandha twassal sabiex jiġu mwieġba numru ta' mistoqsijiet illi baqgħu mhux imwieġba wara li tlestiet l-inkjesta maġisterjali. L-istorja kollha tmur lura għall-għodwa tas-Sibt 25 ta' Marzu, meta Mario Rizzonaudi waqa' minn fuq sallun fil-garaxx ta' residenza tiegħu. Minn hemm huwa ttieħed permezz ta' ambulanza fejn kien ġie ċertifikat li kien ġarrab xi ġrieħi f'rasu. Sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw l waqt li kien qed jingħata kura fl-isptar Mater Dei huwa ġie ordnat sabiex ikollu attenzjoni one-to-one għal 24 siegħa minħabba komplikazzjonijiet li seta' jiżviluppa. Iżda wara 5 ijiem kien ġie rilaxxat mill-isptar. Madankollu t-tabib Rizzonaudi kellu jiddaħħal lura l-isptar jum biss wara, fejn din id-darba jidher li hu ma tteħħiġ fis-sala li kien fiha qabel iżda f'sala oħra. Bil-qraba tiegħu ma jafux jekk kellux l-attenzjoni meħtieġa kif ordinata mit-tobba. Tantu hekk li setej biss wara li selmulu u marru id-dar kelliema mill-isptar Mater Dei ċemplulhom biex imorru lura b'urġenza. Hemm bdew joħorġu indikazzjonijiet li t-tabib Mario Rizzonaudi allegatament waqa' minn fuq is-sodda tal-isptar u li allegatament l-istaff preżenti damu mandunaw b'dak li seħħ. Minkejja kull tentattiv mit-tobba preżenti sfortunatament ma setawx isalvawlu ħajtu u Rizzonaudi tilef ħajtu wara li qalbu ma felħitx iktar għall-interventi li kienu qed isirulu. Wara din it-traċedja u wara aktar minn 4 xhur ta' misteri u domandi, ir-raba tat-tabib Mario Rizzonaudi għadhom ma jafux wassal biex hu waqa' minn fuq is-sodda u aktar minn hekk ma jafux min kien responsabbli għal dan kollu. Għalbidu l-familja Rizzonaudi ma kienx ingħatat kopja tal-konklużjonijiet tal-inkjesta maġisterjali. Iżda mbagħad wara bosta rapporti mill-midja l-Avukat Ġenerali ċediet għal pressjoni li saret ilha u l-familja ngħatat kopja ta' din l-inkjesta.